تنساوش الفيسبوك بيج تاسبته كومبلوت لو امك وعملوا لايك وعندكم كل هفنا كومبيتيشن شتاو تربو فوسهم ديك تامريتا عمل لايك فور لوجو تامريتا او تستا تربح سيفيشمنت كومنت بارسولتي مامولينا بوستال سايك غراتسي للامريتا كل ما تعملوا لايك فور لوجو ومبات عندنا كومبيتيشن يوهرا غراتسي للجي بي ستورز تستا او كل تربح فوتشر في الفات كل ما تتعمل ادخل عمل لايك وكومنت تحت اللوجو تاع الجي بي في الباجنا تاسبتك فوق فيسبوك وتربح 20 euro ċton fuq minant il-JB Stores umbat u koll għanna kompetizjoni grazzi lil-Mattress Collection. Iva fil-fat, jem kompetizjoni oħra grazzi lil-Mattress kulma t-tamil. Idħol fil-pagina t-sibtek fuq Facebook emmek s-sibu il-logo, għamlu like u tista terpu koll imħadda mill-axar kollezzjoni ta' Mattress Collection. Grazzi lil-daw l-sponsors kolla li kunu maħna u grazzi u koll li għatuna u koll il-regali biex ikun nistgħu ntuhom lilkom tal-segwuna u tagħmlu like fuq il-paġna tagħna. Grazzi ħafna lil kulħadd. Mela, ħanilqamija issa għandna omm u bint u ħanaraw anke il-ħajja tagħhom kif evolviet u ħafna kurżitajiet, sinjuri. Nilqamijaj ġew iżuruni lil Xanaja u omma Susan. Nagħtuhom merħba! Hello! Hello! Intom it's figure hi. Eh? Tidru vera tajjeb kif aħna. Kollu sew. Grazzi li qegħdin miegħi. Mela, ħalli nsaqsi naqa' mistoqsijiet kif tafu dan sibtek qed nidħol naqra, però dalwaqt magħkom għandna l-logħba sibtek fis-supermarket fejn mortuli fis-supermarket ma' ġożmar naraw min se jirnexxielu jirbaħ din il-logħba fil-fatt labuha kemm Susan u kif ukoll Xanaja. Jina d-dimma nafx kif marru, il-viri ħanħalluwa bil-kurzita anka li kom nofti tiħor. Mela, jkolli t-tasik it-fulija tijak, xan kif kienet? Mela, it-fulija tijak kienet nasafata kullħat, uxek. Kelli laps, kelli downs. Fi ċirkostanzi tijak kelli iktar downs, ġifiri miex xaddejt u għek, gwart il-transazzjoni tijak u għek, imma, mifimni, ħalta kullħat. U l-mami dak iż-żmien, għax illum, saret ċaħġa forsi kif semmin anka l-ewwel ma' Franklin. Mod differenti, però kif kon dak iż-żmien kien xi ħaġa kbira li kew? Le għaxej. Għax li tkun nifhem kuntenta hi. Jien għalija normali. Ifhem il-ħajja tal-lum differenti. Fimt minn ta' qabel, ġifieri qabel jiena kont ngħaddi minn bullying, kont ngħaddi minn swat fl-iskola jew hekk fim naħseb illum il-ġurnata iktar faċli. Li xi ħadd joħroġ open u hekk. Però l-mami kienet ta' support minn dejjem għalik. From day one. Fil-fatt, tant kien ta' support li għadha kif kakmata magħha. Eħe, naħseb li. Ħanuża kelma kakmata, ha, għalix. Il-istruħi naħseb bħala naqama miż żgħir, eħe. Iva. Wis closed, mija. Ħera. Fil-fatt, tgħix magħha. Ngħix magħha. Eħe. Jien ma taqblu ħafna ma jkun hemm xi argumenti hekk. Mhux kulħadd. Eh, ma fuqix l-iktar li targumentaw. Mela, il-mami waħda minn dawk, OCD. Fimt li jekk pereżempju ġejt mix-xogħol u kont maġla u ż-żarbun flok għamiltu hekk, kamiltu hekk, taqla panik. Taqbel miegħek hi tajja. Ojma. Naqbel ħafna mal-mami. Ma niflaħix. Intom tgħidu n-OCD imma vera għax l-OCD forsi kien hawn min jgħaddi minnu hekk. Però mbagħad hemm minn dafa wkoll. Sekku, da ma tafx inqala, lek. Minix maħmuġa, per esempio, jinnutkun inħassel, laqas kun tafx. Ma tafx maħmuġa. Laqas kun tafx inħassel. Bix nejdu, eżat, per esempio, sugaman. Fim, fluk għamiltu, tinxef, ek, għamiltu fuq il-banju, mux xorta, u għajma. Jina anki per eżempju sodda jew platti, għabben noħroċ, għax jina mnafxin għalali kif ħagġeja minn barra. Isma, isni jina bdejt b'nota tajba għax għad vera taqblu maħġellitkom, isni. Għajna se b'ndawar il-sujġet fuq l-indafa, però dini għavera, jien xikultant nuħu minni, xikultant jien bil-ħintie ma tanċ forsi kolli daqsek ċans imma dejjem insibu ċans. Daqsekku. Imma meta mbagħad taf kif xikultant nixtieq ma nkunx daqsek iż-żejjed ukoll. Il-verità ħanajt xi ħaġa minni wkoll. Imminti la taf li l-mami xugħamal idejjaqa. Naħseb tkun minni. Idejjaqa, kif tagħmlu kif idejjaqa? Nagħmlu kif jiġu flim. Anke pereżempju fil-għodu qom nħu te. Fimt, naqbad flok naħsel il-mak, nitfgħu fissi kun nagħmlu nitfgħu bl-ilma. Dak mhux ħmiġ. Imma sax taħslu l-mak għallura. Ikun maġla ħin. Ok, ħanifu għem. Ija, u kolli nkun maġla xol, imma jitnaħlu tal-kafe, namlu juqtor. Ġeja taħna l-lum. Ok, mela, ħandur fuq Xanaja. Imma d-da, mela, pofli mux id-da, ħandu għalina għissa. Ġili ħabbejt? Eħenu. U ġili weġġajt?
Il-maġġor parti. Min tip ta' persuna li in-caring ħafna, inħobb malajr ħafna u nagħmel lil kulħadd fil-ma mjalla tiegħi. Ġili weġġajt u nammetti li ġili anke nammetti li weġġajt il-ħadd ieħor pereżempju fejn kont naflu mhux ħanaqblu fimt ngħid aħjar issa nkella iktar tard, fimt? U meħe ġili ħabbejt. Qed tkun onest li tgħid li mhux. Le le le, di ħaġa ovvja u eħe ġili naħseb. Id-dar, ħan ġabad fuq id-dar, mhux tagħmel. Minnu l-iktar ekonomiku ma' min jagħmel ix-xirja? PlayStation flimkien? Jina mur id-daru nikol. Right. Tajjeb, u l-mamma tagħmel ix-xirja. Kollox lest. Però llum ġallija tagħmel ix-xirja, ħa naraw kif ma reċiptek fis-supermarket ċanaja, ħa naraw flimkien. Inselmi l-kom un-nilqakom għal-sibtek fil-supermarket uħra fil-fatt l-umħdej għandi l-xanaja kif inti? Alright, alright. Tajba, jinn naf li mish inti tagħmel għax-xirja l-mamma. Le, u naħseb fuq di ħanqra naqa' tajjir ma' til-mami, eh? Naħseb ħatirbaħ li kien, imma le, taqtax qalbek għax ġieli kien hawn minqatt m'għamel xirja u rebaħu, ġifieri taqta' qalbek qatt. Mela, għandek 3 minuti ċansu titmur l-iktar viġin tal-50 euro possibbli, importanti ma taqbżux ħafna l-50 euro jekk taqbżu. U jekk il-mamma tmur iktar viċin tirbaħi. Nawguralek, għandek 3 minuti tlaqna. Go! Xi tħobb tikol l-aktar xanaja? Kollox nikol tajm minix qans. Ħamma pereżempju l-ħaxix wek qed naħaxix wek. Jo ġobbi ġifier. Tħobb il-ħaxix, alright. Oh healthy, u hekk. Għandek 3 minuti, però jgħaddu malajr 3 minuti. Se jsir il-filgħodu mhux hekk? Tagħtik għashom qegħdin mal-prezzijiet. Iva lejhom qed inħares l-ewwel. Tajjeb l-iktar li tista' titfa' tnejn mill-istess soġġett. Alright. Naxej crackers. Għaddit minuta u 10 sekondi. Dak tnaqqirna jgħidlu jekk tħobb tnaqqar hekk. Dejjem. Tajjeb, proses. Ros, x'inaqa' ros. Ġiex minuti, fadalek l-aħħar minuta. Tħobb ħelu. Oh, no comment. Vera. U tibqa' pulita rqiqa, ġifieri ma tagħmilx exercise sewwa. No, ma nħobbx. Baked beans. Għax dawk vera tajbin. Il-gallettini. Hi ħabba te. Ħabba te l-ħalib. Ħalib tal-bot. Fadalek 5 sekondi. 5 sekondi. Iġri se tispar fl-aħħar 5 sekondi. Skada l-ħin. Blezat. Blezat, all right. Skada l-ħin u l-estate fight imma mhux ħażin affarijiet. Tajjeb. Kemm taħseb li ġejja t-total? Le, naħseb ġo ħafna nqas minn 50. Somma ħafna nqas. Naħseb. Naħseb hemmhekk qegħdin. Din kun riskju, eh? Jekk tirbaħ inti lil mamiha. Tibda tibgħat lilek tixtri mbagħad. Le, ġo mill-li piċċir. Tibda tibgħat lilek tixtri. Ħalli naraw issa naraw. Mela, ħnaqtaw il-kurzita dwar it-total tax-xirja. Nibdew? Ibdiet fl-affarijiet. U inti, il-ħalib tal-bot ħajt determina għalek jekk irbaħ ġew le, it-tnej ħalib tal-bot. U it-total tax-xirja ta' xanajja huwa 51.8 tajjeb ħafna, mort vera viċin. Tajjeb ħafna ħafna. Ħanajlek diffiċli sa naraw min imur l-iktar viġi ma proset xanajja. Xanajja marret tajjeb ħafna l-ewwel darba li marret tagħmel ix-xirja wieħeda u żammet mal-budget, jiġifieri tajjeb imment. Issa ma nafux jekk rebħet xi għaliex ovvjament iridu naraw il-mama tagħha Susan jekk tmux iktar viċin. L-ewwel darba, x'kurzi ta' ħallejtuni hawn. Issib dibgħat lila. Rajin. Għamil li pjeċin, ġejt li kaw, toħroċ bidejak ġodda. Ekk jaqbel, ta' Jemmek, mortajje, toħroċ bidejak ġodda. Però tridu nistennew kif marret omma, eh? Minn u ftit ieħor ħa naraw kif marret omma minn mar l-aktar viċin, min jaf, min rebaħ ix-xirja tagħna waqt sibtek fis-supermarket. Ħan nkunu nafu minn hawn u ftit sekondi oħra b'qgħu magħna. Okej, okay. Kurzita kbira,
Mela, fil-fatt, jina nafek u għed titkellmu wkoll li xanajja nafa tagħmel ix-xar. Mela. Meta bdejt kemm ilek? Mela, ili ħerġet 13-il sena. U issa waqaft? Eħe, deċidejt li nieqaf. X'kienet imma? Kien perjodu, kelli bżonn change, fajti. U l-mumiet tilgħalaq se kħerġeser. Tilgħalli ġob differenti, ġob li jagħtini sodisfazzjon xorta, imma rrid immur li m'għandux x'jaqsam ma' beauty. Biddilt ix-xogħol kompletament. Totalment. Imma wara li kollok issa karriera kif biex biddel ix-xogħol huwa naqa' riskju wkoll fil-verità, le? Il-ħajja kollha riski. Hija naqbel miegħek eħe, ma ix-xogħol imbagħad huwa. Jekk ma tippruvax, jekk ma tħux ċans, ma tagħmel xejn. Unti ħadd riski, ġifieri. Jiena ħadd riski f'ħajti. Ġifieri, leħe, biddiltu totalment, m'għandux x'jaqsam, qiegħda pharmacy assistant. Okej. Issa naraw. Li innawguralek xi kultant dik hi, għax jiena anke bil-programm aħna nbidlu kull sena dak huwa riskju wkoll. Però tiskanti hemm meta tieħu riskju fil-ħajja. Eżatt, nħossni naħseb li għamil. Tibdila, tibdila l-aħjar. Bis-serjetà. 13-il sena kienu biżejjed. 13 eħeġ, mhux qed inżammu żmien. 13-il sena huma mhux ħażin. Kont qed ngħidu l-ewwel supermarket ma rrid tajjeb. Però minnu l-aktar ekonomiku minnkom? Kolli nsaqsikom. Inti. Ovvjament għax tagħmel ix-xirja, tkun taf l-affarijiet. Ħanaraw kif mort mela sibtek fis-supermarket. Ela qed tgħid li hekk jien diġà ħanaq tagħha li mort tajb ħafna. Eh, naraw? Mela, ħanaraw kif maret l-ewwel rajna lil xanaja illi maret vera viċin tal-50 euro waqt sibtek fis-supermarket il-logħba tagħna, ħanaraw kif maret omma issa. Taqna. Issa jmiss li nilab sibtek fil-supermarket mal-mamma ta' xanaja Susan imma daħu qabel xej, xaħġa jek vera ħelva li daħu għandhom l-istess dwifer, l-istess kulur li dwifer taħħom. Ġifiri daħu morru n-immaġina fil-imkien u jqablu l-kulur u jek. Ek, għattaw ħafna ma' quality time jek intu. Ħana close ħafna time u mi. Ħafna. U fil-ħwejjeċ u jek. Ej, wa black and white. Eħobu jkunu jqablu daħu. Xinu. Tajjeb, u għandkom vantaġġ. Mela, il-logħba vera sempliċi għandek 3 minuti ċans ma tixtaqbes l-ammont ta' xanajja 51 euros, inti titmur iktar viġin tal-50 euros biex tirbaħ inti. Jiġifieri m'għandix dubju li ħatamela jien hija. Good luck, alright? 3, 2, 1, go! Tlaqna! Ħabb iż-żomm ruħek hekk healthy. Iwa ħafna. U tukoll tajjeb. Iwa, iwa. Kollox nikol ifeb imma fejt. Moderazzjoni. Timmodera naqra u xe. Kulħadd jibda bil-breakfast. Issa nduru l-għawek. Importanti li tara l-prezzijiet. Anki inti rilassat imma Susan. Anki biex issajjer nimmaġina kkalma. Iwa, dak il-ħafna ġen jiena ma nħobbux. Għax iktar nitferfex. All right. Itfa kemm tista' dejjem ovvjament żomm mal-baġit induru naqra l-hemm wara, l-hemm fuq. Tlaqna. U id-dulli hawnhekk ara mqatta lest. Tajjeb id-dulli hemm qatta lest. Imma ma jkollokx ċans pereżempju tqatta u hekk u. Jew sejra x'imkien issibu lest komdu. Lest kollu tajjeb u x'hekk. Ħamsa, erba, tlieta, tnejn, wieħed, up. Eżatt. Mela, dan huwa l-aħħar ingredient li tfajt l-ġiner iq, issa da maċiċ tħobtu zaħ mal-brodu, per eżempju. Mal-brodu, mal-minestra, mal-ħaxix, soppa, tajjeb ħafna u kol dak. Kienet tagħmilu li jommek il-famuża mal-tova li kienu jagħmlu. U vera, jekk meta rajtu, qabbad nilab tittiegħu li terġa' tagħmilli lilu. Ek, xi ħaġa vera sempliċi. Issa hekk kun ġejja x-xitwa u naqa'. Jiena nħobb anke fis-sajf, is-soppa. Tajba ħafna. Daħaj jiddetermina li kollox, da l-aħħar oġġett li tfajt, imorru fil-cash point biex naqtaw il-kurzita. Tajjeb? Tlaqna. U wasalna fil-cash point biex naqtaw il-kurzita tat-total tax-xirja ta' Susan. Ħanibdew. Sissa kemm hu total? 46.59. 46.59 sissa. Diġà qisni għandi feeling jiena mir-rebaħ. U inti iż-żebbuċ se jiddetermina it-total tax-xirja tiegħek. U t-total tax li mhix iż-żebbuġ biss ta'
għaxem miktar affari. Il-total ta' xirja ta' Susan huwa 6845. Kemm int ħelwa Susan, 6845. Mara ta' d-dar ta' vera ħanajdlek, minn dak it-tibek. Ovvjament, meġa fejn ngħidlek, rebħet xanaja. Issa ovvjament ix-xirja ta' xanaja nisperaw li tija lil-mamma tagħha x'soltu inti tagħmilha x-xirja lik l-ura d-darba nisperaw li tija lilek. Jien nixtieq ngħidlek, proset vera ħagħod nagħmel din il-logħba miegħek. Proset tal-programm. Grazzi ħafna. Ovvjament ħerqan biex neġgħel niltaqa' magħhom għal darb'oħra għal sibtek fis-supermarket ma' protagonisti oħra. Okej. Skużani ddiżappuntajtni imma, Susan. Mort il-bot. Għazib ma ħabux bellan, għadu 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 ħafna mill-lom miħt, it-falu, it-falu. Fitxu jisibu. Fitxu jisibu, ekku, ekku, għahna ek, għahna il-familja Maltija u ċi jekk imdorrin, jekk imorru għantin nannit, jekk inkunu d-dar, niftħu l-kabort, niftħu l-friċ, u għalla jbirek, dejjem insibu x'inhu lesta lina. Mela, m'hemmx tagħmel, forsi tmur tajjeb inti rbaħt il-xirja, proset, all right. Kif għatlek issa hija tal-ima wkoll. Kif kien infarfara naqra dan tiegħek li staw tmuri, xejn xejn. Għal xejn xejn tagħmel xi ħaġa. Le, u tekonomizza wkoll. Għax hekk tonfoq is-soltu ma tonfoqlok inqas u la taf. Jien għandu mis-sol. Mela, ħana nlabu logħba oħra, nlabu l-logħba tal-abbona trattorja del nonno, ħudu menju kull wieħed u ħudu il- Il-bord, jien ħantikom ingredient, all right? U tridu ssibu dan l-ingredient fi platt partikolari li għandna miktub hawnhekk. Mela, l-ingredient huwa l-inċova. Ħatitlaq il-minuta issa li ngħidilkom huwa illi dan l-ingredient partikolari qiegħed fi platt tara prinċipali. Mela, ekku, kulħadd jibda d-dej, il-ħin telaq, allura fitxu, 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 fitxu. U iktbuli platt wieħed biss. Plat wieħed biss, u xaħat minnkom ukoll serba ikla. Min jien nixxielu jaqta dan il-platt. Qallib, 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 kulħadd iqallib. Mela importanti li ssibu u tfittxu, fittxu, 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 fittxu. Iktbu, fadalkom l-aħħar 30. L-aħħar 20 ħadd ma jikkopja ta' xulxi ħanoqgħodha wara bħall-eżami. Ħanagħmlu d-divider fin-nofs. Ok? Mela, lesti. Proset. Mela, nistgħu waqfu l-ħin. Mela, ħa naraw x'għandna għax qaltilna. Naħdlok il-menu. Dawwara, dawwara, please. Inti qaltilna penne, aqra, aqra, penne, għax bħed nara. Hai quattro pomodori. Fil-fatt, house pizza del nonno. Mela, għan saqsil ċanaja minn taħseb li rebaħ? Jien. Jiddispjaċini kienet house pizza del nonno, rebħed il-mami, proset ejja! Konċerta, mela, U mi jom xorta li laħtiju. Ma tistax tajt li laħtiju? Mela, għalli. Għalli, jinnab, tista tuħu l-mentrit. Grazzi li la buona trattoria del nonno u kwarta dik il-regali nsellu għal nonno u għattim kollu koll illi għatuna dawk il-regali. Mela, fil-fat, qabel ma nalqu, għandi u kollu baħel wahra, minnu nuftit juħar, pero nishti ekek, kina, mux għax fitxek, ma narak ħafna eżemplari. Għalaj, t-tfal, trabbihom, t-toqot għall-affarijiet tagħhom ukoll. Ma forsi nafek dawk il-ġenituri qed jagħmlu bħalissa u tipo bħalek, għaddew forsi mill-esperjenza xanaja, u ma jafux kif għandhom jgħaddu minna. X'parriet tiegħhom hekk biex iħarsu lejn il-ħajja kif ħajħarsu lejha? Jien għandihom parir biex jappoġġjaw dejjem it-tfal tagħhom għax jibqgħu wliedhom mhux hekk. Ekku, naqbel miegħek. Kif tkun xi tkun id-deċiżjoni ta' tfal. Sekku, kunu kuntenti tfal, kuntenta inti. Tajjeb. Ħaniltaqgħu issa ma' Debbie illi tagħmel il-fjuri. Ejja forsi tirkupra. Minn se jerbaħ din il-logħba ħajkun rebbieħ minnkom, għax issa pari qegħdin. Rebħet ċanaja supermarket, il-mami rebħet l-ikla. Ħa naraw minn se jerbaħ din il-logħba araw il-filma d-dirreqqa għaliex ħan saqsikom mistoqsija fuq dak li hemm madwar jew inkella qed jingħad fil-filmat u min jerbaħ din il-logħba ikun ir-rebbieħ, hija rebbieħa ta' kollox naraw taqna.
semmilkom jina Debbie Kassar. Illum ħsibna li nurukom żewġ setups differenti ta' żwieġ biċ-ċivil. Kif tistgħu timmaġinaw setups għaw kemm iridu. Però għalhom ħanurukom xi ritratti ta' żewġ setups li fil-fema tagħna huma voga ħafna. Kif se naraw fiż-żewġ setups hemm komuni cherry blossoms li huma dawk il-fjuri sbieħ li qegħdin naraw fir-ritratti. Fl-ewwel set ta' ritratti naraw il-gazibo kollha mżejna b'dawn iċ-cherry blossoms. Jikkomplementawhom kif tistgħu taraw ukoll hemm żewġ vażuni kwadri fuq il-mejda taċ-ċerimonja u anke żewġ arranġamenti freestanding fuq il-vażuni. Kif tistgħu taraw ukoll hemm tapita bjat li joħloq effett vera majestuż. Fit-tieni set ta' ritratti kif qegħdin naraw, reġgħu ntużaw iċ-cherry blossoms u żinsgħu naraw l-effett differenti li jinħolqu bihom għaliex jistgħu jintużaw sija fil-korsija kif ukoll ħdejn il-mejda taċ-ċerimonja f'forma ta' arkati. Nisperi dak li qsamna magħkom kien ta' interess illum, għal aktar informazzjoni seguna fuq il-paġna ta' Facebook. Grazzi u għad-darba li jmiss. Grazzi Debbie mela, biżgur tkun. Bil-fer, illa ħan nagħmel wada għand il-fjura hawnhekk, ħan sasekhom mistoqsija, min se jiġi joħod għall-ewwel, intom qed ngħidfit, jiġifieri u jwieġeb il-mistoqsija tajjeb ikun rebaħ ir-regali. Jekk, ovvjament, twiġbu ħażin terbaħ in-naħa l-oħra, u viċi versa, ok? Mela, fuq li ma tip ta' pjanta tkellme Debbie? Tittuħdu l-fjura l-ewel minn ħajk profeja taħħa? Xisim. Fjura edha, wara. Če... Čeri eja. Šaħat... Ma nafx sejn detajja imma cherry blossom. Blossom, cherry blossom, proset! L-effett ċanaja, proset! Ma konċ ta' fadi. Postok, postok. Mela, proset, għax tkun bil-feru. Proset, t-tara. Għax jitħob tirba għal-run. Olek, ċedila. ċedila. ċedila, mela. Fl-axar mux tinqas, kif għatukom vera ħad gost. Tom, u bintek vera ħad gost li l-tajt maqom, għax rajt kif għadna l-ħajja fija s-sabiħ u l-ikraħ taħħa. Pero mbagħad, s-sabiħ tal-ħajja huwa kif tħares li għaj inti, jindemek najt. Kulħadd ikollu ħafna affarijiet fil-ħajja tiegħu, pero intom kellkom kemm apps kif għadt inti. U downs. Imma ħarissu li għabma pożittiv, forgazzja talla, illum qegħdin fejn qegħdin. Messaġġ ħares leja, x'ikun il-messaġġ tiegħek lil Xanaja, x'tgħidilha? Inħobbok ħafna u nassapportjak ta' dak kollu li tagħmel. U dejjem hemm għalik. Le, nixtieq nidra ovvja grazzi u ta' 29 sena li ħadet paċenzja bija. Ovvja nħobba u ovvja. U tipo naħseb li ħadet paċenzja bija mata. Fħajdlek leżgu. X'tagħmel? Grazzi ħafna, vera ħad gost illi illum kellna ħafna stejjer b'dal programm, stejjer emozjonali minn diversi personajiet li ġew iżuruni u fl-aħħar mill-aħħar jagħmlu illi kif dejjem ngħid jiena għalkemm anke qalili tarawni hawnhekk, imma jiena bħalkom sema l-isfel kulħadd huwa l-istess, jiġifieri dik hi l-kelma u tajjeb illi dejjem tkun saqajk mal-art. U kulħadd għandu l-istorja tiegħu, kulħadd għandu l-ħajja tiegħu. Kif tallimtilhom f'dar programm jiena importanti kif tħares lejn il-ħajja. Xi ħaġa hekk vera sabiħa li tħares li b'mod pożittiv. Vera daw in-nies li jiġu żruni għalmuni ħafna ħafna ħafna. Grazzi mill-qalb lilkom. Għandi wkoll ir-rigali, grazzi l James Caters ħantukom liker, all right? Grazzi ħafna lit-tim kollu ta' James, għandkom prodotti tax-xar Inekto, Hello, grazzi l Dylan's House of Candy, il-Crumbles Bruschetta, għandkom ukoll il-makeup, grazzi l Golden Rose, u kif ukoll back massage minn Ant Precious, Pearl Spas and Beauty, għandkom ukoll Fury, grazzi Romano Kassar, Likla, Mantla Roma Restaurant, Mixxirja, grazzi ukoll l-Value, grazzi ukoll lil Trattoria del Nonno, la bota Trattoria del Nonno, kol ħattu likla. Grazzi lil dawn l-sponsors kollha. Grazzi ħafna li kontu magħna. Minna ħatakom. Grazzi, grazzi kbira li ġajtu kontu miegħi għal sibtek ieħor. L-appuntament huwa għas-sibt li ġej għal aktar sibtek, aktar kurzitajiet, aktar sorpriżi għal sibtek il-programm tas-sibt u nofsinhar. Weekend tajjeb, ciao!